Skont il-Bank Ċentrali ta' Malta, l-ekonomija lokali komplet tikber brata qawwa mill-medja Ewropea anke fl-aħħar kwart tal-2024. Dan joħroġ mill-quarterly review li għadu kemm ġie ppubblikat. Ir-rapport jinnota li tkabbir kien dovut l-aktar għad-domanda domestika li baqgħet reżiljenti minkejja l-inċertezza ekonomika internazzjonali. L-esperti tal-Bank Ċentrali jirrimarkaw li l-kundizzjonijiet tan-negozju f'pajjiżna xorta baqgħu aħjar mill-medja storika u kienu aħjar mill-kwart ta' qabel. Dan kien riflessu kol ftitjib fis-sentiment ekonomiku kif imkejl mistarriġ tal-Kummissjoni Ewropea. Is-suq tax-xogħol ukoll baqa' pożittiv tant li żdiedu l-postijiet vakanti waqt li reġa' naqas il-qgħat tal-livell minimu storiku. It-tkabbir fl-impjiegi f'pajjiżna baqa' huwa minn dak fil-bqija tal-Ewropa, mentri r-rata tal-qatt kienet ferm aħjar. L-inflazzjoni komplet tonqos fl-aħħar kwart tas-sena tant li waqgħet taħt 2%, bekk ir-rata ta' żieda fil-prezzijiet f'pajjiżna kienet inqas minn dik fiż-żona euro. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta nnota wkoll kif id-deficit tal-Gvern kien inqas minn dak li kien sena qabel, fuqat li anke l-pis tad-dejn nazzjonali naqas u baqa' ferm taħt il-medja Ewropea. F'analiżi dettaljata l-esperti nnotaw kif l-andament fil-finanzi pubbliċi matul l-2024 kien aħjar minn dak mistenni mill-Gvern innifsu. Fil-waqt li l-spiża kibret mod sostanzjali minħabba l-iffirmar ta' numru ta' ftehimiet kollettivi kif ukoll benefiċċji soċjali aktar ġenerużi, kien hemm ukoll nefqiet relatati ma' investimenti importanti kemm fil-linja tal-ajru nazzjonali kif ukoll fl-infrastruttura. Imma l dawn iż-żidiet għamel tajjeb id-dħul tal-Gvern li kiber brata straordinarja minħabba ġbir aktar effettiv ta' taxxi minn fuq il-kumpaniji.